Per eżempju, illum ngħid ma kilċej l-ġurnata sħiħa u ngħid għandi applit burger. Ħanikola. Tajjeb. Però ħanpatti għalija, sa għada musa nerġa' nikol burger, pitta musa nerġa' nikol burger. Laqwa li- Ħanpatti għalija. Jiena f'moħħi jkolli li ngħid tara di mhux ħanamla ta' kuljum, imma kandi aptita llum ma kilċejn u di għandi aptita ħanieħodha. Però mbagħad naf kif għandi. Proset. Kif għandi x'għandi nikol pereżempju għandi llum ħanagħmel ħaxix, għada ħanagħmel pereżempju naqra brodu. Laqwa li mhux tpatti għalija għax dihaw min jifhimha ħażin tal-imot li l-għada pereżempju ma jikol kważi xejn jew jagħmel eżaġerazzjoni ta' training u dik ir-repetizzjoni perikoluża ta' għamiltek ħaqni Però dik imbagħad taffettwak mentalment. Oh, dik kisret. Ġifieri dak żball. Tiġ insemmu naqra affarijiet forsi li huma alternattivi, ma inti semmejt li flok ħelu expensive jekk nieħu protein bar, nifhem. Issa hemm min jara l-valur. Hemm min jgħidlek jiena pereżempju. Ħalli għallum nagħmel il-barzin ta' ġifieri. Le, orajt. Nagħmel il-barzin. Xorta huma expensive ukoll għax tixxi d-dejt u tixtri l-walnuts u hekk. Naħseb jiena personali fuq dal-argument ta' x'inhu għoli jiena personali. Jiena li għandi valur li nażel l-aqwa ikel u li tjeb ikel. Dak li huwa ta' valur. Ħadd ieħor pereżempju jħobb il-valur tiegħu illi jintela minn fuq sisfel bit-pinġija. Dak li huwa ta' valur. Jiena għandi żewġ tatus u kuntent bihom. Mela skont xtara valur inti. Eżatt. Dak huwa naħseb l-aktar punt tajjeb li qed issemmi bħalissa. As a conclusion. Il-valur tal-ħin hemm min jgħid li m'għandix ċans għat training. Jiena tista' tkun kif tkun il-ġimgħa tiegħi imqart li darbit fil-ġimgħa nofsija ħandaħħal żgur għax importanti, inti għal valur. Għalik importanti. Mux jek min jgħidlek il-valur għalih li jaħsal id-dar kull-jum, ma volli jgħidulu, merġ bżon jgħidulhom kien nadif. Għalih jew għalija, dak huwa l-valur. Mela kulħadd irid jara l-valur tiegħu. X'inhu expensive? Bir-rispett kollu, jiena naf nies li jgħiduli, pereżempju, il-laħam qoli, u mbagħad ikollhom karozza ta' barra minha. Id-dar tiegħi. Qed tifhem? Għandhom valur illi huma lihom il-karozza sagro santa. Ma ħanx imorru dawk in-nies. U mhux il-valur kollox. U mhux jiena mhux qed nitkellem għal dawk in-nies, qed nitkellem għal vera nies li għandhom il-familja. Anzi nerġa' ngħid Romina, thank you ħalli niċċara illi probabbilment l-aktar problema ta' obeżità sfortunatament li għandna hija f'dawk li għandhom l-iktar income baxx. Għax imorru probabbilment għall-aktar ikel illi huwa inverted commas cheap għax huwa magħmul tal-mass production li jkun fih ħafna affarijiet li tal. Imma il-platt li għamilt illum jiena ma swinix iktar minn 4 euros, ok? Ġifieri din l-iskuża jiena xi kultant dejjem kolli abtit niġijek vera b'aggressività għax naraħħa ir-raġuni għalfejn il-Maltin aħna nirbħu tal-obeżità għax dejjem ġejjin b'xi skuża ma nistgħux. Ma nistgħux. Wis expensive, m'għandniex ħin. M'għandniex fejn. Meta kont student jien Karl konna noħorġu u fl-ixkun vodka pereżempju kien ikun xi 60 euro, illum nimmaġina li aktar. Imbagħad kien ikollok l-istess nies li jixtru daw il-fliex kien li jgħidulek kemm jien brok l-istipendju mhux iservini. Jekk mort tifqgħu ġo fl-ixkun vodka. Imma allura ġifieri għandek kull tip ta' nies, għandek kull tip ta' mentalitajiet, skont x'in il-valur, dal-valur għalihom kien illi joħorġu darba fil-ġimgħa u jofqu l-istipendju fl-aħħar. Jien qed nifhmek anke lilek Mark ta' imma ħanajdlek vera x'jiena meta nixtri jiena nixtri ħafna ħaxix u nużaħ ħafna l-ħaxix. Ġifieri. U it-tiż għax ngħid il-lallu għadni kemm nixtrih f'jumejn telaq. Sewa. U nixtri b'abbondanza. Sewa. Alright, ġifieri and it is a bit expensive, ma kienx mhux ma kien qabel, però bħal kollox. Però timmodra, ma tistax tikol kuljum ħaxix. You know what I mean? Timmodra anke fil-likel. U anke bil-ħaxix tiddaħlu lemmu law biftit, u finqas lemm u finqas law u fiż-żit lemm u żit law. Jiena naħseb aktar irridu kif qatt intu għabek naqbel miegħek hawnhekk. Nimmodraw fl-ikel. Illum inti pereżempju ma lħaqtekx fil-bidu eżatt, imma naf li kellek xi frotta u xi ħaxix. Jiġifieri inti għamilt mix and match. Il-ħaxix tista' tdaħlu kullimkien. U dik hija naqra żgħira skuż inkun irid nidħol għax u inti tajjeb li qed titfa' dawn il-punti kollha x'ikunu fil-moħħ tan-nies. Inti qed titkellem mal-poplu. U jiena dejjem ħanibqa' niġi biex għandi dan il-feeling li vera nixtieq ngħin il-poplu Malti jbiddel l-idea tiegħu. Iva tista' tiekol il-ħaxix kuljum. Mhux ma tistax tikol il-ħaxix kuljum, il-ħaxix tista' jidħol kullimkien, ġifieri anke jekk tagħmel platta ġin, żid il-ħaxix, naqqas la ġin, ħadd ikol biċċa ħobs, imlija bil-ħaxix. Ħalli ma tieħux 4 biċċiet tieħu biċċa waħda. Jiġifieri il-ħaxix ejja ndaħluh, anke jekk tikol pastizz, xi kultant ikolli abtit niekol pastizz jiena, anke tnejn. Imma mbagħad x'nagħmel? Ħanieħu salad. Sew anke pizza. Sinjuri.